Ġifieri inti qed tgħid issa li jiġri x'jiġri il-Gvern ta' Lawrence Gonzi m'għandux l-appoġġ tiegħek? Jiena min nista' nappoġġja, nagħmilha ċara. Min nista' nappoġġja dat-tip ta' gvern jien. Min nista' nappoġġja dat-tip ta' gvern. Dawn huma d-dikjarazzjonijiet li d-deputat Franco Debono għamel f'intervista ma' One News. Ma' One News Debono jagħmilha ċara li mhuwiex ser jappoġġja lill-Gvern ta' Lawrence Gonzi anke jekk il-Prim Ministru jgieghel lil Austin Gatt jirriżenja minn Ministru. Jekk il-Prim Ministru jgieghel lill-Ministru Austin Gatt jirriżenja issa biex. Għalija ma tagħmilx differenza. Ma tagħmilx li x'kien differenza. Ma ninsewx ukoll illi dan huwa gvern ta' koalizzjoni, ġifieri din l-ewwel sentenza li xtaqt ngħid. Ejja ma ninsewx, ħalli npoġġu kollox fil-perspettiva. Debono jfisser l-eventwalità ta' riżenja minn Austin Gatt fil-futur immedjat bħala dahka fil-wicc għaliex minkejja li kulħadd jaf li Gatt qed jieħu ħsieb il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista xorta għadu Ministru minkejja li f'Jannar li għadda f'Marsa xlok Lawrence Gonzi kien qal li kellu jiġri bil-kontra. Li jista' ma joħroġ affarijiet jiena ormai din hija daħ oħra fil-wiċċ u gidba li ntqalet quddiem Malta kollha. Il-ħadd filgħodu fuq Radio 101 il-Prim Ministru qal li jinsab determinat li f'Novembru jressaq il-budget. Debono jisħaq li għalih huwa unur u privileġġ li ma jagħtix appoġġ lill-Gvern ta' Gonzi PN. Allura jiena iva onorat u privileġġjat illi gvern ta' dat tip ta' standards baxxi ħafna kif għatlu jien qiebes maż-żgħir u dajjef mal-kbir. Jiena iva gburi illi min iktar nisapporta l-gvern b'dal-bniedem tal-pers, indipendentement mill-li xu l-oħra gravi. Tajjeb ta' ġew kassar. Ma' One News Debono akkuża lill-Prim Ministru li qed jilgħab lob ta' tfal. Prim Ministru għandu jilgħab bħat tfal, għax da lob ta' tfal. Jaħasrem komunità hemm barra tan-negozju. Qed jistenna l-Prim Ministru jieqaf gal lob ta' żibeġ. Ta' kollu lob ta' żibeġ.